Din is-sena l-Gvern qed ibassar li d-deficit tal-pajjiż jiżdied b'34 miljun euro aktar milli kien approvat is-sena l-oħra. Din hija ċifra mħabbra mill-Ministru tal-Finanzi fil-bidu tad-diskors tiegħu dwar il-qagħda fiskali għas-sena 2011 u l-2012. Fil-fatt fl-ewwel parti tad-diskors tiegħu il-Ministru tal-Finanzi qatt jitkellem dwar il-performance finanzjarja tal-Gvern għas-sena 2012 illi minnha ħareġ dan illi ġej. Fid-diskors li għamel is-sena l-oħra, il-Ministru tal-Finanzi kien qal li fl-2012 il-Gvern bassar li jdaħħal kważi 3 biljun euro, iżda minflok issa jgħid li daħħal biss 2.8 biljuni li jfisser 93 miljun euro anqas. Al kontrarju din is-sena l-Gvern bassar li fuq 2.6 biljun euro, iżda minflok nefaq 2.7 biljun euro li jfisser 45 miljun euro aktar milli kien approvat. Biex jagħmel tajjeb għal din in-nefqa żejda l-Gvern imbagħad naqqas in-nefqa tiegħu fuq il-proġetti kapitali bħal skejjel u proġetti oħra ta' investiment u minn kważi nofs biljun euro approvati in-nefqa kapitali niżlet għal 300 miljun euro. Dan kollu poġġa lil pajjiżna f'qagħda finanzjarja li tul l-2012 id-dejn tal-pajjiż stela minn 4.6 biljun euro fl-2011 għal 4.8 biljun euro fl-2012. Il-Ministru tal-Finanzi qal li din iċ-ċifra tad-dejn ser tkompli tiela għal kważi 5 biljun euro fl-2013. B'hekk bejn is-sena 2011 u l-2013 id-dejn tal-pajjiż mistenni jkun sploda bi kważi nofs biljun euro. Kawża tan-nuqqas ta' investiment u n-nuqqas ta' xogħol matul is-sena 2012 naqas ukoll it-tkabbir ekonomiku. Fil-fatt is-sena l-oħra l-Ministru tal-Finanzi ħabbar li t-tkabbir ekonomiku għas-sena 2012 kellu jkun ta' 2.2% ta' kemm jipproduċi l-pajjiż. Madankollu fir-realtà dan it-tkabbir ekonomiku għas-sena 2012 żdied biss b'1.2%. Sa Settembru l-Ministru tal-Finanzi qal li r-rata tal-għoli tal-ħajja fl-aħħar 12-il xahar żdiedet b'2.3% u għalhekk iż-żieda tal-għoli tal-ħajja illi ta' f'dan il-budget ser tkun ta' 4 euro u 8 ċentesmi fil-ġimgħa.